Is-sentenza fil-konfront tal-qattil ta' Pelinkaja Jeremy Camilleri se tingħata fil-5 ta' Marzu li ġej. B'ċerti rapporti oħrajn jissuġġerixxu li s-sentenza tista' tlaħħaq sa 37 sena ħabs. Is-sentenza se tkun qed tingħata eżatt xahar wara li Camilleri ammetta li qatel lil Pelinkaja nhar 18 ta' Jannar tal-2023 fi-triq Testaferrata fil-Gżira. Hemmhekk Camilleri li nstab li kien taħt l-effett tal-kokaina u l-alkoħol tajjar lil Kaja li kienet għadha kemm iċċelebrat it-30 sena tagħha bil-vettura tiegħu fil-waqt li ħareġ u beda jgarra l-ġebel waqt li kienet mejta fl-art. Camilleri li għandu 34 sena jinsab akkużat b'14 l-akkuża u fil-5 ta' frar ritrida ċaħda li kellu għal dawn l-akkużi. Fil-qorti li mħallef Consuelo Sherry Herrera li kienet qed tippresjedi s-seduta qalet li hi m'għandha ebda obbligazzjoni li taqbel mal-ammont ta' snin fis-sentenza msemmija fir-rikors li ġie ppreżentat lilha mill-partijiet. Fis-seduta li għaddiet intqal li d-difiża kienet informat li l-ammissjoni ta' Camilleri kienet frott diversi taħdidiet u ftehim bejn il-partijiet fosthom mal-qraba tal-vittma. 5 tibniet u tifel ingħataw il-ħelsien mill-arrest wara li tresqu l-qorti mixlija li kkawżaw ġrieħi permezz ta' sikkina u li serqu żagħżugħ ta' 16-il sena fi ġnien pubbliku fil-Furjana. Il-grupp ta' żgħażagħ li l-età tagħhom tvarja bejn l-14 u l-20 sena ġew identifikati bħala l-allegati aggressuri. L-allegat każ seħħ nhar is-Sibt fil-għaxija għal ħabta tas-seba'. Kienu l-pulizija mill-Lassa tal-Belt Valletta li sabu lill-vittma mixħut mal-art bi ġrieħi viżibbli fuq wiċċu u fuq idejh. U ttieħed l-isptar Mater Dei fejn tim mediku ikkonferma li kienet isofri minn ġrieħi gravi. Rapporti fil-medja stqarrew li l-vittma u eks sieħeb ta' ħabiba ta' wieħed mill-akkużati. Intqal ukoll li dan ġie misruq madwar 90 euro. Fil-qorti ġiet aċċettata t-talba għal ħelsien mill-arrest biex iż-żgħażagħ ikomplu bl-istudji tagħhom. Dan iżda b'garanzija personali ta' 2000 euro u b'diversi kundizzjonijiet fosthom li ma jersqux lejn il-vittma.